Il-Partit Nazzjonalista tal-appoġġ sħiħ lill-Assoċjazzjoni Medika Maltija li qed titlob li jitwaqfu n-negozjati għal beħ tal-isptarijiet sakemm titlesta l-investigazzjoni mill-Awditur Ġenerali. Fis-stqarrija maħruġa mill-kelliem għas-saħħa Stephen Spiteri, il-Partit Nazzjonalista ddikjara li bħal mam huwa mħasseb dwar il-beħ bil-moħħbi tal-isptarijiet ewlenin ta' pajjiżna u l-konsegwenzi gravi li dan id-deal qiegħed jistieden. Il-membri fissem l-oppożizzjoni fuq il-Kumitat Parlamentari tal-Kontijiet Pubbliċi din il-ġimgħa resqu talba formali biex l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika jinvestiga trasferiment tal-konċessjoni għat-tmexxija tal-Isptar St. Luke's, Kering Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Il-Gvern wara li għandu x'jaħbi dwar dan id-deal meta ma laqax it-talba tal-Oppożizzjoni biex il-ftehim jiġi diskuss fil-Kumitat Parlamentari għas-Saħħa fejn tista' ssir diskussjoni mill-stakeholders kollha involuti. Minflok il-Gvern irid diskussjoni biss fil-plenarja fejn jistgħu jgħidu tagħhom biss id-deputati, fakkar il-Partit Nazzjonalista. L-istqarrija tkompli li dan id-deal valur tal-fuq minn 2 biljun euro qiegħed fl-aħħar mill-aħħar jiffinanzjah il-poplu Malti mit-taxxi tiegħu. Għalhekk il-Gvern għandu l-obbligu li jiżgura li din in-nefqa qed issir tassew fl-interess pubbliku sabiex is-sistema tal-kura taqdi l-bżonnijiet tal-familji tagħna u mhux tan-negozjanti.